Bħala parti mill-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista żmien li ġej hemm l-għajnuna tal-eks pulizija. Eks-pulizija li l-istrateġisti tal-partit qed iqisuhom bħala kruċjali jekk hemm il-darba jridu jiksbu iktar tarif dwar ministri, deputati tal-gvern u persuni maħtura f'pożizzjonijiet ta' fiduċja. Tarif li imbagħad jintuża minn bloggers u l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Irħsieb dar fuq eks-pulizija minħabba l-kuntatti li jkollhom il-ħila biex jiksbu l-informazzjoni u dan b'mod diskret, b'mod li ma jagħtix fil-għajn. Din torbot ma dak żvelat il-ħadd fejn qan mill-10 hu li jinġabar tarif fuq il-ħajja personali tan-nies, partikolarment il-membri tal-kabinett. Il-mass meeting tal-ħadd kien biss l-ewwel pass minn diversi li l-Partit Nazzjonalista mistenni jieħu fil-ġimgħat li ġejjin. Dan bilan l-oppożizzjoni iżżid kemm tiflaħ il-pressjoni fuq il-gvern. Bilan li jżid ir-riżorsi biex jagħmel dan il-Partit Nazzjonalista se jorganizza maratona ġbir ta' fondi nhar il-Ħadd li ġej. Dan wara li kien diġà organizza waħda ftit inqas minn 3 xhur ilu. Kien il-Viċi Kap Beppe Fenekadami li konferma dan, wieħed mill-uċuħ ewlenin tal-kampanja aggressiva tal-Partit Nazzjonalista li qed tissokta minkejja li l-Partit Nazzjonalista u konxju li permezz tagħha jista' ifixkel l-ekonomija u l-ħolqien tal-impjiegi fil-pajjiż.